Il-Ministru Carmelo Abela kiteb kif qed jiltaqgħu l-istrateġiji tal-Partit Nazzjonalista u kriminali li jridu jixtru il-libertà. Raġa kien il-Ministru nnifsu li fuq Facebook kiteb bl-aktar mod trasparenti dwar is-suġġett. Għalli wara li beda proċeduri legali l-qorti kontra Jason Azzopardi u tnejn li għadda mar minn jeddu għand il-Pulizija jidher li wieħed mill-aħwa De Giorgio għamel referenza għalih mal-Pulizija brabta mal-każ tal-HSBC tal-2010. Nerġa' nikkonferma li jiena dwar dan il-każ qatt ma kont investigat. Kiteb Abela li saħansitra xejjen għal kollox allegazzjonijiet li saru wara verifiċi li jagħmel. Min verifiċi li għamilt jirriżulta li meta snin ilu konċett il-qorti għamil dan mhux għax il-Pulizija ħarket lili, imma għax il-Pulizija ħarket rappreżentant tal-bank u tlajt nixed fisem il-bank, kiteb Abela. Il-Ministru żied li issa kif inhu xira il-Pulizija kelmitu dwar dak li issa semma wieħed mill-aħwa De Giorgio. Weġibt għal kull domanda għax m'għandi xejn x'naħbi u rrid li toħroġ il-verità sħiħa, qal il-Ministru Abela li żied kif l-istess ħin se jibqa' jieħu l-passi kollha biex jiġġieled din il-gidba faħxija. Finalment saħaq li se jinsisti bil-qawwa li min għamel tiegħu din il-gidba, primarjament il-kap tal-Oppożizzjoni, għandu jerfa' ir-responsabbilta sħiħa flimkien mad-deputat Jason Azzopardi la darba l-verità tkun ikkonfermata kollha. Jason Azzopardi u Bernard Grech urew fl-aħħar ġimgħat li lesti jassoċjaw ruhom fl-istrateġiji tal-kriminali biex jilħqu l-għanijiet politiċi tagħhom. Huwa evidenti li hemm kollaborazzjoni bejn esponenti tal-Partit Nazzjonalista u l-kriminali min jipprova jixtri l-libertà u min jipprova jixtri l-poter.